Hemm bżonn ta' tindifa sistematika fl-istrutturi u l-uffiċċji li kienu b'xi mod jew ieħor implikati fil-korruzzjoni. Kull kuntratt pubbliku li ġie nnegozjat minn persuni implikati f'dawn l-allegazzjonijiet għandhom jiġu investigati sabiex ir-reputazzjoni ta' pajjiżna tkun protetta. Appell dirett magħmul mill-organizzazzjonijiet ta' min iħaddem, il-Kamra tal-Kummerċ, il-Malt Employers Association, il-GRTU u l-MHRA meta fit-tmiem il-ġimgħa ppreżentaw charter għal governanza tajba lill-President ta' Malta George Vella. L-organizzazzjonijiet saħħu li hemm bżonn li tinstab soluzzjoni imminenti bil-għalli tinstab istabilità u terġa' tirrenja l-fiduċja fost iċ-ċittadini u n-negozji. Huma kkundannaw kull prassi korrotta, attività kriminali u reba għal flus li ħakmet lil xi wħud li kellhom jew għandhom posthom fil-poter. Ikkundannaw ukoll il dawk kollha li b'xi mod jew ieħor qed jostakolaw il-proċess tal-ġustizzja jew saħansitra idewmuha apposta u dawk li farfru jew beżgħu milli jerfgħu ir-responsabbiltà politika. L-organizzazzjonijiet saħħu li kull allegazzjoni għandha tiġi investigata bir-reqqa mingħajr biża' jew favuri u kull min jinstab ħati ta' korruzzjoni għandu jiġi mġiel irott il-flus lura lil Malta. Huma tennew li din it-tindifa hi meħtieġa sabiex il-pilastri tal-governanza tajba jerġgħu jkunu fdati wara li fl-aħħar ġimgħat ġew inkasbra bit-trasparenza u l-kontabilità jkunu essenzjali biex ir-reputazzjoni ta' pajjiżna jerġa' jkollha stabilità. Dwar is-sitwazzjoni preżenti esprima tħassib anke l-Bank Ċentrali fejn fil-waqt li qed jistenna li tkabbir ekonomiku jibqa' maġġel matul is-snin li ġejjin u jkun medja ta' 4.1% bejn din is-sena u l-2022, ir-realtà tal-kriżi politika preżenti qed tħalli l-effetti tagħha. Fir-rapport jingħad mod ċar li l-eskalazzjoni riċenti tal-inċertezza politika domestika x'aktarx se twassal għal posponiment fil-konsum privat u l-investiment, dan meta wieħed iħares lejn l-effetti immedjati ta' din il-kriżi.